Fin taħseb li given li għaddija l-inkjesta Beppe Fenekadami għandu jissospendi ruħu bħala viċi kap? Inti bis-serjetà qed Yes, tgħid montatura kompleta mill-bidu sal-aħħar fuq Beppe Fenekadami minn gvern li huwa iddisprat u li għax daħal it-tanker tal-gass qed jipprova jiddevja l-attenzjoni. Ġurnalist barrani bi 30 sena esperjenza f'investigative journalism hija montatura. Ta' fit-tanker tal-gass illi daħal f'Marsa Xlokk dalodu. Dan it-tanker tal-gass li huwa marbut Però Dr. Buzutti. monument għal korruzzjoni u jiena nimmaġina li inti intelligenti biżejjed illi Għalhekk intelligenti biżejjed li ma nistax nifhem kif inti qed tgħid li ġurnalist bi 30 sena esperjenza tiddeskrivih bħala montatura. Diġà weġibna fuq Beppe Fenekadami u għadna x'kombinazzjoni li din l-istorja toħroġ fuq il-Malta Today fl-istess ġurnata li ser jasal. Okay, u dwar il-kombinazzjoni meta kien segretarju parlamentari għal Home Affairs investigazzjoni twaqfet.